It-tbatija tal-persuni li jridu jagħmlu użu mis-servizz tas-saħħa f'pajjiżna ġiet trattata fil-programm Ixqus. Raġel li tilef idu u għandu bżonn operazzjoni qabel ma jagħmel waħda artifiċjali tħalla jistenna sentejn biex jagħmel l-operazzjoni. Mara ta' 90 sena tħallit tistenna l-9 sigħat qabel ma jara xi ħadd meta daħlet l-emerġenza. L-appuntament ta' persuna bil-kundizzjoni ta' thyroid iċċaqla minn Jannar l-Awwissu u issa reġa' ġiet informata li l-appuntament tagħha ġie pospost u ma ngħatax data speċifika. Skont il-kelima laburista tas-saħħa dan kollu qed jiġri lil nies vulnerabbli. Hemm ħafna pazjenti, ħafna nies vulnerabbli f'dal pajjiż li qed imorru ġo istituzzjonijiet oħra għall-kura ta' saħħithom u sa dan it-tant we are falling short minn nagħtuhom dak is-servizz li hemm bżonn. Grazzi għall professjonisti b'xi mod inġebdu qed isiru l-mirakli, però mhux grazzi għall policies tal-gvern. Eżempju oħra nataw mill-eks-President tal-Partit Nazzjonalista tat-Tabib Frank Portelli li sema każ ta' persuna li kienet għadha kemm għamlet operazzjoni u kellha komplikazzjonijiet serji. Kellu problemi, komplikazzjoni serji li setaw kienu fil-fatt qegħdin iżidu l-pressjoni ġo rasu. Li tista' tmut dak il-ħin. 4 sigħat jistenna biex isibulu sodda. Dak jmissu, jiġi fast track, jaqbes. Eżempji li juru li ħadd ma tgħallem mill-iżbalji tal-passat. Dik il-persuna li kienet mietet, kellha 43 u 45, heart attack u mietet fil-kuritur. Ħadd ma kontattja għall-familja sallum il-ġurnata. Imbarra li tiskuża ruħek, inti titgħallem minn dak ingħidu żball. Skont it-tabib Frank Portelli, dawn l-affarijiet jiġru minħabba li m'hemmx tmexxija serja fil-qasam tas-saħħa. Kieku jkun hawn l-aqwa żiemel u nitla' jien fuqu, mhux se jirbaħ. Għax billi hu tajjeb, jiena m'iniex tajjeb bħala ġoki, x'inhu? Mela inti tissib il-persuna adattata jew it-tim adattat. Iżda l-assistent parlamentari fil-Ministeru tas-Saħħa, Peter Mikallef, iġġustifika dan kollu għaliex skontu dawn huma l-istess problemi li jibqgħu jissemmew f'Mater Dei. Kritika li tissemma fuq l-isfel Mater Dei kważi dejjem hija l-istess kritika. In-nuqqas ta' sodod u l-istennija li jagħmlu qabel ma jidħlu fil-wards wara li jkunu għaddew mill-emerġenza. Għalkemm jisemmew ħafna kritika, il-kritika li tissemma hija dejjem l-istess. Għal dawn id-dikjarazzjonijiet Frank Portelli wieġeb hekk. Li dejjem l-istess problemi. Jekk jien ngħid isma' dejjem nitkellmu fuq l-istess problemi. X'jiġifieri? Jiġifieri li ma solvejnihomx. Tul il-programm Paul Paċ għal il-MUMN qatt ma sabet appoġġ mill-Ministru Joe Cassar filwaqt li Jesmond Bonello mill-UHM għal li l-un jinordnat azzjonijiet industrijali l-membri tagħha fil-qasam tas-saħħa għax fi 3 snin il-Gvern ma tax widen għal proposti tagħhom.